Il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia ħabbar li tlestew it-tiswijiet fuq l-interconnector bejn Malta u Sqallija. Wieħed jista' jgħid li l-interconnector issewwa bħalissa għaddejjin it-testijiet il-lejla, illum il-ġimgħa, sa jkun qiegħed l-Ene Malta tista' tixtri l-elettriku mill-interconnector u għalhekk issa l-Ene Malta qiegħda f'pożizzjoni li tista' tixtri l-elettriku mill-interconnector mill-power station u mill-enerġija alternattiva. Ix-xogħlijiet ta' tiswija fuq l-interconnector bdew lejn l-aħħar ta' frar li għadda wara li fit-23 ta' Diċembru li għadda sarlu ħsara kbira minn ankra ta' tanker li kien qiegħed ibaħħar lilin mill-kosta ta' Sqallija. Il-Ministru spjega li l-kejbil kellu żewġ ġonot imżarta għallu wara li ssewwet il-parti tal-interconnector fuq in-naħa ta' Malta fl-aħħar ġimgħa bdiet ħidma biex tissewwa ħsara fuq in-naħa ta' Sqallija. Spjega li saret l-istess proċedura fejn il-kejbil ittella minn qiegħ il-baħar u ġġannat mal-isper kejbil. Il-Ministru qal li fl-aħħar sigħat saru testijiet biex jiġi assigurat li l-interconnector qed jaħdem kif suppost, qal li kollox juri li affarijiet mexxin fid-direzzjoni tajba. Ważid jinnota li t-tiswija saret f'inqas minn 3 xhur u swiet ma' 11 miljun euro li għandhom jagħmlu tajjeb għal-jom l-assikurazzjoni. Mistoqsi minn One News jekk pajjiżna hux lesta żieda fid-domanda l-elettriku peress li aktar nies se jibqgħu fid-djarhom minħabba l-coronavirus, Dr. Farrugia qal l-elettriku xorta jrid jibqa' jiġi ġenerat u l-provista tal-ilma trid tibqa' tasal fid-djar tal-familji. Qal li għalhekk grupp ta' ħaddiema se jibqgħu jaħdmu fil-power station u fid-dipartimenti minn fejn tiġi fornuta l-enerġija. Għandna supply biżżejjed għal pajjiżna anke jekk tiżdied ħafna iktar id-domanda minn dak li hija normali. Naħseb tajjeb li niġbed l-attenzjoni wkoll l-interconnector issewwa f'nofs iż-żmien illi kien qed jiġi stmat f'Diċembru illi għadda u inserraħ moħħ il-poplu Maltu Għawċi illi provista ta' enerġija għandna altru minn biżżejjed. Il-Ministru taħar il-ħaddiema u t-tekniċi li ħadmu lejl u nar fuq l-operazzjoni delikata tat-tiswija tal-interconnector fosthom dawk li kienu fi Sqallija minkejja ċirkostanzi diffiċli fl-aħħar jiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.